Proġett illi beda fi frar tal-2022 sal-lum il-ġurnata għadu mhux lest, mhux tal-li hekk tal-li jinsab wieqaf għal kollox. Hija din is-sitwazzjoni li tinsab fiha triq Manuel da Vilhena fil-Gżira, bir-residenti qed isofru minn inkonvenjent kbir, bit-trabijiet kbar u nuqqas ta' sigurtà, fejn saħansitra spiċċaw waqgħu u weġġgħu numru ta' anzjani. Sitwazzjoni li qed tħasseb ukoll is-sindku ta' din il-lokalità Konrad Borġmanxe, fejn f'post fuq il-midja soċjali iċċara l-ħtija ta' dan id-dawmin żgur li mhux tiegħu u tal-Kunsill Lokali. Is-sindku jispjega kif dan id-dawmin sar primarjament biex jingħaddu servizzi ġodda u jsir il-konkos, xogħlijiet illi saru minn Infrastructure Malta, entità li taqa' taħt ir-responsabbiltà tal-Ministru Aron Farrugia u li ħadu sena u 3 xhur biex tlestew. Huwa jgħid li l-madum huwa t-tieni fażi ta' dan il-proġett fejn l-entità responsabbli hija l-Public Works, entità li taqa' taħt il-Ministru Stefan Srinzo Azzopardi. Sa l-Kunsill qatt m'għandu ebda informazzjoni b'mod definittiv dwar il-konsenja tal-madum u meta se jitkomplew u jitlestew ix-xogħlijiet. Is-sindku kiteb li minħabba dan id-dewmien kollu stabilimenti f'din it-triq kienu kostretti jagħlqu minħabba problemi finanzjarji kbar li nħolqulhom u oħrajn li għadhom miftuħin qed ibatu minn nuqqas ta' kummerċ. Għal minn hekk residenti ta' din it-triq qed ibatu minn mart respiratorju. Jistqar li huwa naċċettabbli li triq ta' ftit aktar minn 200 metru tieħu dan iż-żmien kollu sabiex titlesta. Ir-residenti tant huma mxebbajn u ddiżappuntati li tnejn filgħaxija se jkun qed jorganizzaw protesta quddiem il-Knisja fejn is-sindku ikkonferma li se jkun qed jagħti s-sosten tiegħu lir-residenti. Dan għaliex fl-aħħar mill-aħħar din it-triq hija triq prinċipali tal-Gżira li taffettwa lil kulħadd. Is-sindku qal li jeħtieġ jitwassal messaġġ ċar ta' tbatija li għaddejjin minnha dawn ir-residenti, tbatija li ħafna minnha se tiġi evitata. Din mhix l-ewwel darba li triq qed iddum żmien twil biex titlesta u sitwazzjonijiet bħal dawn sfortunatament qed ikunu komuni f'diversi lokalitajiet. Dan hekk kif uħud mill-proġetti idumu waqfin għal bosta ġimgħat b'inkonvenjent kbir għal dawk li jgħixu f'dawk iż-żoni.